Jiena wieħed minn tużana, aħwa, konna s-ġiewi aħna, missieri kien bil-ħobs ukoll. Difatti kienu jisibuna ta' Pawlu tal-Forn, jekk tħares ġawra tara kif kienu jisibuna s-ġiewi. Insomma, u kanna forn ħdej il-Knisja, s-ġiewi u konna għadna naħdmu l-antika. U bdejt nikber u bqajt ngħin il-missieri. U ma' żmien sir jaf missieri, sar jaf li hawnhekk forsi seta' jinbieħ. U peress li jiena kont ma' ħafna ħuti l-idea ta' missieri kien li jiena nkun għal rasi. Ibda biex ta' missieri kien daqsxejn forn żgħir ħafna daqs rokna milli għandi jien. U ħaseb kien qed jipprepara lna missieri li nsib forn kif jista' jkun jibqa' għall-futur tiegħi. Difatti hawnhekk ma kienx mibni meta ġejt jien, kien għad kelli biss 20 sena. U meta ġejt biex nixtrih is-sit bida jitbissim jekk mhux biex jidħak ukoll. Għax ma rridx minni li ta' dik l-età rrid nidħol għal dal-pis ta' xogħol. U qedlu kemm il-darba li minnix niċċajta u baqa' jgħidli li rrid inġib adult miegħi. Għalli ġib imqarr il-missierek miegħek għaliex mhix nemmek. Insomma ftehmt ma' missieri u ġejna darba flaxija. U mbagħad hemm kien konvint li ħanidħol għall-pis. Speċi ma rridx jara li jien nidħol għall-pis bla ma nkun afżat speċi minn adult. Ma kienx jaf kemm jien kont committed. Insomma u sar il-negozju u ħadd over jien. Dan kien qegħdin nitkellmu fil-1982. U ftit wara żewwieġt u kelli l-familja u bqajt u ma' żmien kelli magna antika, issa jekk tkunu tridu nurikom ir-ritratt tagħha u dan u kont naħdem magna antika kienet tal-injam qisha ċoqlajta taħdem. U ma' żmien bdew ġejjin il-magni ġodda u kien hawn magni ġodda diġà, imma peress li kont għadni nibda u bil-familja il-prijorità kienet il-familja l-ewwel. U ma' żmien xtrajt waħda iktar moderna u bdejna naħdmu aħjar. U għalkemm ix-xogħol bdew inqos għax bdew jinfetħu ħwienet u hekk fix-xogħol. U mbagħad kif qed ngħidu bdew jinfetħu l-ħwienet dak iż-żmien qas kienu jgħalqu fl-ofsinhar u kienu jiftħu fl-ierba'. U qas kienu jtuni ċans noqgħod ġieli għax x'inhi biex noqgħod kulħadd kien jsir jibqa' jrid il-ħobs. Imma ma' żmien imbagħad dal-affarijiet li bdew jinbidlu bdew diħlin dal-ħobs ta' barra hekk u minn dejjem kien. Imma n-nies issa bdiet taqleb u anke il-lifestyle tan-nies bdiet tinbidel il-mod. U llum qegħdin kif aħna llum, jiġifieri fis-sens taħdem għax kont qed tibqa' taħdem għax jiena f'demmi kien da xogħol. U qatt ma bdilt xogħol ieħor. U kif ktejli nagħmel xi ħaġa oħra, naħseb li ngħidlek ma nafx. U biex jgħinni missieri, bejnax missieri kien wasal biex jirtira. U bejnax riedni nfittex naqta mid-dejn, kien tani aħna ngħidulu xogħol u kellu 3 kejjer u tani xkora minnhom. U għax konna nagħmlu 3 furnati s-siġiewi u l-aħħar furnata ħallija għalija. U ngħidlek biex qbad kien għalli l-ewwel darba biss jew it-tieni darba l-iktar laqat. Kont qatt ħdej il-Knisja tas-Siġġiewi u x'ismu u kont qbad il-klijenti mis-Siġġiewi wkoll. Apparti li għandi xi ħanut Witterline intih il-ħobs għal-ristorant. U minn hemm kont bqajt immur is-Siġġiewi sakemm baqa' ħajjex. Mbagħad ximmiet isneqtajt immur minn hemm. Imma taf ir-raġuni kienet oħra wkoll forsi ma mettejti. Tant tkun ikollok tagħmel hawn li tibża li jekk ma jkollokx għalfejn tmur, kont nibża li ma mmurx naraħ. Allura bqajt inżomm bl-iskuża tal-ħobs li mmur is-Siġġiewi fl-aħħar kont nagħlaq nittawwa lill-missieri. Dik hija. Mill-82 inni 35. Difatti jena 55 magħluqa, li ħanalaq 56. Ġifieri fl-82 kont ġifieri bdejt diġà. Kienu ftit kien jinjalaq l-20 ġifieri. U baqajna għaddejjin imma ma' żmien kollox beda jonqos ġifieri ma kienx hawn ma' xogħol ma jkollokx ħwienet u hekk biex taħdem ma taħdimx illum. Ġifieri u jiena it-tfal tiegħi issa għadhomthom l-iskola, kelli 4 subien u ħadd ma jrid jieħu da xogħol. Difatti x-xogħol tagħna kattif wisq, m'hawnx min jistikjah kif nistgħu kkjaw aħna. Aħna ma nifilħux irridu nqumu għax-xogħol. Jiena mietu ommi u missieri l-eżis li kelli għax mod rajtu jmut. Minn hawn qalu li miet missieri, jiġifieri u anke żżewwiġna. Jien iżżewwiġt filgħodu biex filgħaxija armajt bix-xogħol. Ġeżużni kien għadni nibda il-ħajja tal-familja. U rridna li jiena ma bħafna sakrifiċċju u commitment qegħdin hawn illum.
Dik hi l-istorja tiegħi in ġenerali.